Il-Gvern u l-imsieħba soċjali iffirmaw ftehim storiku li għat-tieni darba taħt Gvern Laburista se jwassal għal żieda fil-paga minima nazzjonali. Preżenti għall-iffirmar ta' dan il-ftehim kien hemm il-Prim Ministru Robert Abela li għadda messaġġ ċar li pajjiżna se jibqa' miexi il quddiem. Il-messaġġ li għandi dalgħodu huwa wieħed li nqisu bħala ċar ħafna. Pajjiżna se jibqa' miexi l quddiem Pajjiżna se jibqa' miexi l quddiem kemm ekonomikament kif ukoll soċjalment. Konna, għadna u se nibqgħu gvern illi jappoġġja n-negozji, konna, għadna u se nibqgħu gvern illi jappoġġja l-ħaddiem. Dr. Abela sostna li dan il-ftehim juri l-eruq sodi soċjalisti li għandu l-Gvern immexxi minnu. Fil-manifest elettorali li propju kien iġib it-titlu Malta flimkien jiena kont tajt kelma hemmhekk flimkien mal-partit immexxi minni li ridna nżidu il-paga minima. Konxi konna dakinhar illi ridna ntejbu il-kundizzjonijiet tax-xogħol tal-ħaddiema tagħna fosthom naturalment id-dħul tagħhom. Il-Prim Ministru tenna li fil-budget għas-sena d-dieħla li se jiġi ppreżentat nhar it-tnejn li ġej, il-Gvern se jgħin lil dawk li inqas li jifilħu. F'dan il-kuntest, Dr. Abela sostna li dan il-ftehim qed jindirizza r-realtajiet u l-isfida l-preżent waqt li ħares lejn ġejjieni. Illi il-fażi li jmissija dik li tittarana nitħattu fuq li nollu il-kwalità kemm tas-servizz kemm tal-prodott Malta. Il-bżonn li nollu l-livell f'dak kollu illi qegħdin niddiskutu. Minħatijaw is-Segretarju Parlamentari għad-Dialogu Soċjali Endi Ellul tenna li dan huwa mument storiku u xhieda ta' kemm id-dialogu soċjali huwa attiv. Issa nħares il-qoddim biex fil-jiem u l-ġimgħat li ġejjin inkomplu naħdmu bisħieħ anke permezz ta' policies, introduzzjoni ta' leġiżlazzjoni biex inkomplu ntejbu il-ħajja tal-ħaddiema Maltin u Għawċin li toffri kwalità ta' ħajja għolja għaċ-ċittadini mhux xi ħaġa li tagħmilha darba u tieqaf hemm. Iċ-Chairman tal-MCSD, il-Perit David Twireb, għalli jinsab sodisfatt minħabba li l-ftehim juri is-saħħa tad-dialogu soċjali huwa ta' onur li dwaru kien hemm qbil unanimu. Preżenti għall-iffirmar ta' dan il-ftehim kien hemm membri tal-MCSD u membri tal-OH Commission.